F'Ħalaxa il-mexxej Laburista Joseph Muscat saħaq li l-fatti taw raġun lill-Partit Laburista li kien ilu jgħid lill-Gvern biex imur għall-power station li taħdem bil-gass. Wara snin jiddefendi d-deċiżjoni tiegħu li jmur għall-aktar żejt li niġġes, din il-ġimgħa l-Gvern ħareġ tender biex issa jsir studju biex il-power station teqleb għall-gass. L-ewwel infaqna aktar biex trajna power station li taħdem bl-iktar fuel li niġġes fid-dinja. U issa ħanonfqu l-flus biex nagħmlu studju dwar kif dik il-power station ħandawruha mid-heavy fuel oil għal gass biex imbagħad nerġgħu nonfqu xi 24 miljun oħra biex indawruha miż-żejt għal gass. Meta li kieku semgħu minna mal-ewwel dawn il-flus kienu kollha jiġu iffrankati. Fellu is-sena mill-anniversarju tal-Arriva, il-mexxej Laburista fakkar kif qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali, ix-xufiera tal-karozzi tal-linja l-antika ġew imwiegħda li ser jibqgħu jaħdmu għal 10 snin li ġejjin. Iżda din kienet gidba li swiet lill-poplu Malti miljuni kbar f'kumpens lill-istess xufiera, filwaqt li l-Gvern qed jagħti miljuni oħra f'sussidji lill-Arriva. Il-qorti f'sensiela ta' deċiżjonijiet ordnat li l-Gvern ħallas kumpensi oħra minħabba inġustizzi, bħal fil-każ riċenti tal-Garden of Eden, il-każ tal-foreman tal-portijiet, tal-professur Jaccarini u l-każ tal-familja tal-professur Edwin Grech. Dal-kumpens meħħa jħallsu. Mhux aħna t-taxpayers ħallsuh dal-kumpens. Jien mhux qed ngħid iħallsu minn butu, imma qed ngħid illi jekk ħanħallsu aħna t-taxpayers ir-responsabilità irid jerfa'ha u biss. Dwar l-Ermolta, il-mexxej Laburista qal li filwaqt li l-Prim Ministru prova jpoġġi fuq pedestal lil Richard Kakija Caruana, meta fil-verità dan il-pjaser ikun qed jitħallas bil-flus ta' Malta stess, hekk kif Malta użat flusha biex tgħin pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea. Dwar il-pakkett finanzjarju ta' Kakija Caruana, Joseph Muscat qal li issa ħareġ fil-beraħ li dan ma kienx bħal ta' ambaxxaturi oħra, kif kienet tingħata l-impressjoni għal snin sħaħ. Tant li kienet jitħallas mal-150,000 euro fis-sena u jidher li kellu mal-170,000 euro oħra fis-sena għal spejjeż li jista' jagħmel. U fl-2009 nata żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa. Il-mexxej Laburista rimarka wkoll kif din il-ġimgħa l-Ministru Stingat ftaħar fil-Parlament li rnexxielu jirbaħ l-imħatra dwar il-fabbriki tat-tessuti qabel iż-żmien li kien ippjana. Għalli jiena għamilt imħatra illi il-fabbriki tat-tessuti jgħalqu f'5 snin u 14 jgħalqu f'4 fuq 5. Isħej. Hekk jgħidilhom il dawk li kienu jaħdmu id-denim, hekk jgħidilhom lil dawk li kienu jaħdmu il-VF. L-irbaħ tal-imħatra.